Tkompli l-kritika għal pjan tal-gvern li jagħti ċans lil Ġordaniżi li għandhom suppost università fil-Kottonera biex jibnu dormitorju kbir f'din iż-żona. Wara residenti u għatta qdiet mhux governattivi, issa tkellmet ukoll il-President Emeritus Mari Luis Coleiro Preca li qabel it-terminu tal-Presidenza kellha wkoll diversi karigi fil-Partit u fil-Gvern Laburista. Fost l-oħrajn ikella l-kariga tas Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista sakemm qabel il-Presidenza kienet ukoll Ministru. Sal-aħħar elezzjoni li kontestat hi kienet fost l-aktar deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra li tingħata fiduċja bil-vot tal-poplu. Fuq Facebook, Coleiro Preca qalet li qed tingħaqad ma' residenti tal-Kottonera u laqdiet li qed jitkellmu f'isimhom fl-appell biex l-applikazzjoni tal-Ġordaniżi tieqaf. Dan hekk kif huma qed itennu li b'din il-monstruożità kif qed isejħula huma, il-Kottonera se tkun qed titlef għatta xeni mill-isbaħ fosthom tal-wirt storiku fiż-żona. Ġimagħtejn ilu dawn kollha nġabru fit-toroq biex iwasslu l-għadab tagħhom blajta li mhux se jħallu lil ħadd jgħaddi minn fuqhom. Il-ħadd ir-residenti mistennija jinġabru mill-ġdid fiż-żona biex itennu l-appell tagħhom. Dwar dan kollu, Mari Luis Coleiro Preca qalet li se żżomm quddiem għajnejha li tfalu liż-żgħażagħ li jixtiequ aktar spazji ta' rikreazzjoni u ta' serħan il-moħħ. Għaldaqstant, anke in vista tal-fatt li l-proġett tal-Ġordaniżi se jkun qed jieħu wkoll għadd ta' spazji pubbliċi, itennit l-appell tagħha wkoll lill-awtoritajiet biex iwaqfu dan il-proġett. Qalet li dawn l-ispazji għandhom jibqgħu jitgawdew mit-tfal, miż-żgħażagħ, mill-anzjani u mill-familji. Bid-diskussjoni dwar dan il-proġett issa ilha għaddejja xhur, ir-residenti tal-Kottonera jafu li dejjem sabu l-appoġġ tal-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista bil-vot deċiżiv mistennijiet tieħed il-ħamis li ġej.